كان بالله يخلو ايوه سيت لي ما عندكش هيك صار ما طيرتش حط بوست بوستي اخي من جبر ستودنت بكري تستفاد ليش انت ملون ايه مسكين ما يعرفش الاداو اه تا هو فين تو يور جوينج تو وين ايفريثينج فور مي ما نمشي بورو بعد ما رد مكان بين جاي يو نو كولن دكسون كده ما ديكو سوكوس اداو ħanarġu nibdow? Fej kun hemm min tkun hemm da? Għalhekk rid mollu wara depo? Għalhekk si ma kontx naf fil-lipol ħajkun hawn, laqas kont naf li ħajkun hawn int, jien ħadd il-lif biex tgħid niġi l-università. Eh, għalhekk tieħdu l-lif. Biex iżżomm it-tfal ma tuħux il-lif għax kun qed taħliha tfal. Joan għandha bżonn lajnuna tiegħi, anzi inti taf li hawn student li qed jipprovja mill-affarijiet biex ibeżżaħħa. Jaf ikun ħafna, jaf ma jkunx xejn. Qed nagħmel xi ħaġa ħażina għax nipprova ngħin ħabiba. U int, inti l-mela tgħinet. Jien ma nistax nitkellem fuq l-assignment tiegħi, jien marbut bis-segret. Uwejja poli mux pulizija bħalek. Jekk l-ispettur ikun jaf li jint qeda wkoll, ma jieħux gost mhux imbilli jint pulizija. Mela jekk l-ispettur ma tidux ikun jaf għam il-mezz li ma tgħidlux, Paul, fimt? Ara, jien aħlejt hemm biżejjed ħamur inkompli. Imma rax ħanajdlek b'hekk. Di, missa taqaf hawn, fimt? Isma' u inti lili allura kif ma tlix li ġej l-università? Jien hawn qiegħed b'xogħol b'hekk. Eħe, u jien qiegħda b'divertiment. Tiegħek dejjem xogħol u tiegħi le. U għamlu li pjaċir darbora tkellmunix, fimtu x'in ma kellimx nisbħalkom, anzi darbora nagħmilkom rapport. Rajtom ikelmuni l-dawk, mandom xiamlu dal-ħodu. Ġalek xaħġa? ħazbuni xaħattijħor, veru għaw ħafna nis jixxiebħu fil-dinja, imma miltilom ċara ta' ma jirġew xiamlu għili, għax ħazin ikun għal-jom, jien ma kellimx il-kulħat, kellimt li l-ek għax rajtek tħuli. Isma, xie kultant jimportazzom li ftit ideja biex jħazbuni tfajla tijak? Li għax tarana? Min jarana? Ħat. Tixnajlek xnamlu? Tixnistudjaw flimkien il-lejla? Tiġi għandi? Jew niġi għandek aħjar għax tiġi għandi hemm ħafna nies id-dar tiegħi qas nistudjaw, jgħidu li meta tistudja ma' xi ħadd ieħor tistudja aħjar. Jien dejjem waħdi studjajt. Inti taf, Dr. Manxie kienet tkun kuntenta kif ikun ġibula marki tajbin. Hekk imorru tajjeb aħna, jirrifletti tajjeb fuqha, mhux hekk? Għamel int. Tittaj li fejn toqgħod imma? Sir, ma taqtax minnhom l-università. Becky, u Alex. Ma nafx eżatt. Imma Alex jidher qiegħed hawnhekk b'kombinazzjoni. Milli nista' nifhem qegħdin jagħmlu xi xogħol tal-injam. Imma Becky għandha skop f'moħħha sir. Le sir, naħniflek li jmettilix ikun ġejjew. Ingrid, se jkolli nerġa' noħroġ naqra. Ciao. Hello, idħol. Jiena ħabiba ta' Noel. Ħsiltom idejk? Skużi? Jekk ma ħsiltomx mur fil-kamra tal-banju, waħsilhom. Kull ma tmiss bidejk ikollu eluf ta' mikrobi li jint ma tistax tara. Dejjem aħsel idejk.
taf. Ġejja? Noel, possibli mi tix tħoss ħana f'dil-kamra? Ħan niftuħ it-tieq. Għax nixfa qabdiet snin taf li qas nista' nibla. Ħanġiblek ta' silma. Ġibu. Dik doktor man xe? Joanne. Kemm għandek konfidenza magħha? L-għan ispiċċa mill-università, l-affarijiet bejnietna jinbidlu. Joanne ma tibqax iżjed waħda, imma jkollha lili. Jiena nkun gradwat u nkun nista' nibda naħdem għaliha. Tasal biex tweġġaħħa sforz kemm tħobba Noel. X'nagħmel? Inweġġaħħa. Qatt. Jiena. Joanne tħobba ħafna. Joanne. Imma. Tajt il-ħattax imma tixturiha issa. Mhux se ngħid il-ħadd żgur. Naħseb aħjar immur. Studjajt biżejjed għallum jiena. Imma jiena nieqas biss bdejt. Inkomplu nistudjaw darb'oħra, ħu paċenzja, ħammur għax isa tittuġan ir-rasi. Mhix problemi inti taf x'għandek ħa ngħidlek. Oqgħod hemmhekk komda għandek stress, issa nagħmilek naqa' messaġġu moħħok hekk ara u tara inti. Lili aħjar li aħjar ma twissniex. Xi darb'oħra. Thank you very much. Narak. Sejr intisfnu? Hekk qalli l-aħħar darba li ltqajna. Nafax smajtu jgħidlek. Issa l-ġimgħa d-dieħla insibu ġurnata li tkun tajba lik u tajba lik u nistidlu jieħu drink. Hawnhekk? Daqshekk, xi darba jew wara jrid jiġi. Hawnhekk iġġibux. Ma sibtek trid tiltaqa' miegħu. Din darna u hawnhekk ma rridx barranin u jien ma rrid niltaqa' ma' ħadd. Ma nafx x'inhu jdik. Li kont il-mama tiegħi ngħid paċenzja għax antikwata. Imma jien sukost taħsibha tal-moderna. Ma nafx għaliex qed tirreaġixxi b'dan il-mod. Għax int qatt ma għamilt timerijiet bħal dawn qabel? Ma nippermettilekx tkellimni kif ġiġi, mhux bil-itfajla. Lill-ommok għandek iġġibilha rispett dejjem. Ommi lanqas lilha nfisha ma tirrispetta, taħseb wara kemm tippretendi li nirrispetta jien. Isabel, ma tistax tgħid li kull ma jiġi għalil sinek. Skuża ruħek. Għalxiex? Skuża ruħek għad-diskors li għadek kematli. Li qed jinkollu minnu. Inti jew qed titlef minn sensik, jew qed tagħmel biex tiġbed l-attenzjoni. Grazzi tad-diskors tiegħek. Irnexxilek tweġġani u x'hekk trid tagħmel. Kif inti? Tajba. Tajba żgur? Suq ħammorru. Jaqgħu ġarek xi ħaġa? Dik it-tifla li għandi li fin kwitt ma t-tinix, meta kienet żgħira mogħtu wissa li kibret mod ieħor. Għatlek xi ħaġa għalija. Ma rridx nitkellem fuq hekk, suq ħammorru David. Thank you.
Sara, sieqa, please. Sara, tlek jieqaf. Imma jien qed nimux l-istam l-istudio. M'għandux x'jaqsam, ma tistax tqabadni uġieħ ta' ras. Imma dar jien nippratika ftit kuljum. Imma hawnhekk m'intix id-dar, jieqaf biżejjed hawn is-subien joħduli moħħi. Uff, iqdar tiexu intu tzija biss, hawnhekk kara kemm hawn nies, u rrid il-lest il-platti ħalli x'kien jiġu nieklu. Ejja għejni! Naf, smajta tajdlek, pero fuq Becky tanċ torbot. Għalix? Għax dik skonġ burda taj kolla. Issa, inti obdini, ħalli meta tiġi ngħidilha li obdejt, mbagħad forsi jkollha burda ta' tajba. Jekk noħorġu, inti ġi? Ma nafx, skonġ tajdli Becky biex nagħmel. Issa nkellimilek jien, dik lili f'kollox tikkuntentani. Sera, milli pjaċir u tkellimili xejn ma tmux taħseb li għatlek xi ħaġa jiena. Jien hekk niġi tajjeb u jekk ma niġix tajjeb ukoll. Għatma naf li ħad kos daqsek, dejjem nismaħom jisemmu Poċivil u kelli nispiċċaw illum miegħek. Naqas jien, għatma naf li ħad daqsek gost. U ejja, żgur għatma ġejt ma nisa oħra fos jiet bħal daw. Iva da, żgur li ġejt, imma għatma kelli ma nisa biħa bħalek, dik tagħmel id-differenza kollha. Free drink? Nieħu. Hello, Sarah. Kif mort l-iskola, sabiħa? Tajjeb, ftit ilu kont qegħda nipprattika fuq il-pjanu. Inti kif mort ix-xogħol? Mhux ħażin. Imma ma naħsibx li mort tajjeb daqs kemm tidel mort inti. Becky għadha ma ġietx, tistennija biex tiekol? Mhux aħjar, inti kif int? All right. Se noħorġu Alex illum. Noħorġu. Webli ta' Becky rbieraħ. Da tiġi mixjon narawta. Hello? Hello? Naħseb li intom aħjar tieklu għax inkella se jiksaħ kollox. Mhux ħanistennew għalil Becky. Jekk se noqgħod insaħħan insaħħan se jsir kollox bla toma. U mela nieklu, la tiġi tikol waħedha. Iwa dik kif ma ċampliċ li seddum. Dik mhux qed tagħmel qalbi. Għadek ma trajtix, issa tiġi kollha soris u min għalija qis qatt ma ġara xejn. Ħanaqleb. Minuta, please, għaxi tinsuq, għan waqqaf. Ruġa ċempilli. Ikkalma ftit ġoven, ikkalma. Ruġa ċempilli. X'ħin? Daqsa 10 minuti ilu. No, ma kienx li ċempilli, għaxin kont miegħu 10 minuti ilu. Ili miegħu. Fejn? Mort id-dar tiegħu biskuża li għandna bżonn nistudjaw flimkien. Taf li siblu ritratt tiegħek. Ritratt tiegħi? Mejn ġabu? Xi wieħed 5x7 qisu. Inti qiegħda tajba fih, libsa libsa sewda u għandek xarek twil. Minuta, taqtax.
Allo, Rebecca, dak ir-ritrat ħadu li minn ġew. M'għandunajġ qabel. Ma kif m'għandunajġ? U qal illi inti darba daħħaltu d-dar u tajtu jixrob. Jien daħħaltu għandi. Iva sewwa għalhekk, fil-bidu ta' din l-istorja kien bidel li tajt il-karozza u daħħaltu jaħsel idejh. Jista' jkun li ritratt ħadulek dakinhar, però llum ma ċempillek xuta, żgur li le. Mela allura min? Ħadd nota tan-numru. Għajduli. 316 371. Okej, ħanaqta, nara kadda l-università. Ciao. Hello? Fej? Li qiegħed Paċeville? Okej, thank you. Skużani, pa' nista biex xogħol għandi żgur u strati każ il-telefon. Għandek raġun, forsi tista' tgħinni mod ieħor. Minn ċempel taħseb li għadu hawn. Palissa, palissa ma jistax ngħid. Skużani. Għandek raġun, sorry, thank you for that. Mela sewwa rajt. Dovi, qed inti papaċe fil-dal-aħħar. Mela Becky. Ma Alex, Eda? Le, wahdi, Eda, unek ġejt kombinazzjoni xkelli bżonna jitkelma l-barman. Unt all right? All right, ħafna u kol. Dana David, ħabib tijaj. Għandi pjaċir. Dori, nħammurax minn jafx istennew li d-dar biex niklu. U għalmenu hu drink, ma. Dar buħra, kellimtek, għax maritek xtajt, konna fl-istess bar u ma kellimtekx. Bye. Sabiħa, qed tistennini fuq ix-xwieqom xi għandek il-ġuħ. Jien kont xogħol hi, imxi ħaniklu. Le aħna diġà kienna għax li kelkien se jgħixsaħ. M'għandekx għaġla. Ħsib li ħanqogħdu nistennu l-majsta tiegħek biex nieklu għax hekk sibtek sibt ħażin bekta. Xogħli bla ħin u inti taf li jien xogħol kont. Jien naf fejn kont. Alex, m'aħniex waħedna u l-barranin. Jekk hawn il-barranin inġibthom bekk. Ej Alex, x'inhu jtik? Inti ħsibt li l-istorja ta' dal-għodu kienet se taqfem? Xej, sabiħa, xej. Għax li li tħallini barra mill-affarijiet tiegħek? Taqlani barra l-kollox, għar inti, inti le, inti titkun taf kollox. U inti se tqabbel lilek miegħi? Fuq l-inħaqas ħaġa mhux fuq ix-xogħol biss. Anke li t-tifla tilha li se nħorġullu u jien ma naf xejn, jien ma neżistix hawn jew. Mhux aħjar tiġi tiegħek għalbek. Stenna. Alex. Ġana. Tajjaċ, u għamilli pjaċir u d-dim sera toqgħodx tajt paroli vojt darb'oħra, speċjalment kun hawn Ingrid fid-dar. Jekk niġġieldu jekk għandna l-problemi, mu affari ta' ħadd. Għandna ħafna problemi bekk u qed jikbru kuljum. Becky, għaw issa għandek burta ta' ħażina. Għajjiena żgur sabiħa. Mhux ħanoħorġu? Mura ra se tilbes, mur. Yes! Għax ma ġibtilix skuża ta' xi ħaġa? Għax tortijaj, jien webbilta, mela lura tortijaj. Ġejja tiekol bekk. Għaż ġuħ ma baqali, mar li l-ġuħ li kelli wkoll. Inse tagħmel? Se toqgħu? Sabaħ ja noqgħu. Iżżon naqra subin miegħek għalmenu. Kont se ngħidlek x'nagħmel. Le morru kollha, għax jiena m'inhiex babysitter. Ħammur inbiddel jiena wkoll. Mhux iżommok naqra miegħu s-subin, mela. Tantaqtek hemm idejjaqni. Jiena lesta, Becky. Il-laħwa that was quick.
X'tagħmel Ingrid tiġi magħna inti? Jien m'għandix fejn immur. Qed tara kif ġejja, fejn se jrin Becky? Immorru saluna park tajt, trid? Da żgur li rrid, jien diġà tinħossni ferħana għadna, ħasab huwa li l-ammorru. Mela morru luna park, jekk trid inti ktop, jiena ħanbiddel. Aħjar. U inti mhux toqgħod tgħidli lesta, mmur ilbes sliper jew żarbun. Ejja, imxi. Desire to take me away from the truth. It ain't easy to say goodbye. Darling, please don't stop to cry. Cause girl, you know I've got to go. Oh, Lord, I wish you well. Becky, you're not doing your thing, Gavati. Hey, you're me, eh? Jena jena mejta ħima niflax. Mun ara maħinti, Alex. Eja jena, u jimmelix għaj. U għajja morruħu tu naqra għostin, kena ġejna namlu għaw. Mux jente bittaj biex neġu għaw. Alex, simxie morru, nġi mi għakien. Ġejja mi għak Ingrid, mur, Alex, isma minni. Għandi kun jen għatma nistarajt le. Għalli għamorru. Dik illum, biżejjed. Mhux minn qalbek qed tgħidli biex nieqaf. Bl-akbar serjetà qed ngħidlek, tinsix hawn il-ġudari qegħdin biżejjed. Baqalek aktar pulċinellati x'tib finta? L-affajt mhux kif jidru taħsib x'ħażin. M'għandek x'għalfejn tagħmel spjegazzjonijiet, naf x'rajt. Tifla, bħalek nista' titbissem iktar. Jien lilek ma kellimtekx u jekk jgħidx ma tkellimniex għamilli pjaċir. Isabel! Isabel stenna! David aħjar tmur. Ma rridx naqla lek problemi. Le, ħallija f'idejja, issa nkellimha jien. Lili tajjeb, grazzi tal-lejla, awwalja konċi daqsxejn noti. Imma ħadd titjira il-verità. Mur, narak. Isabel, oħroġ minn hemm ħan kelmek. Interessani, x'hemm li tridu li joġbok u lili m'għandek x'għalfejn tispjegali xejn. Imbastat li ħad tipprova ssib ġurnata tajba għalija u għalija biex taqqana. Mbagħad ma flaċ tistenna ma lejda ħaltu d-dar. Ma kontx naf li tqedgħu. Eh għalhekk qed tinkwieta x'qbadkom. Ma qbadt nagħmlu xejn. Wara kollox, m'għandix għalfejn noqgħod nagħmel l-esplikazzjonijiet lilek. Din dari u ġodari nagħmel li rrid. Kemm ipoġġi żerf is-sodda Ingrid ta' se niġi waslek. Għax ma tagħmel ġalix toqgħodaw. Toqgħodaw? Eda Frank Katrin, għandek qabtu tmur twassalha bħalissa. Ma titħarax tmur twassalha, inti hux għal jista' jkun. Fejn titorqod Ingrid? Jiena fil-każ anke ħdej Jeremy norqod. Ejja ħansiblek xi l-għożol mela. Thank you.
ma kienx bizzejiet li għaddit tintilaq fuqek il-Luna Park, kellek għalfej tissuġġerixxi li torqodu qabu koll. U x'għamlet il-Luna Park? Sibni li ma rajtkomx? Inset għal s-istorja fuq ix-xejjaħt. Għajnejja fuq ċeqedin ta'? Miegħi ħafna gdidem u ħafna nervi. U mbagħad meta tkun fil-kumpanija ta' xi mar oħra dejjem hekk tagħmel, tkun qisek l-iktar raġel ferħan tad-dinja. Issa tejjaqni, u ma nifilħekx taħlija. Se tagħmel. Semmu noqgħod fuq is-sofa biex ma nisbax il-paroli tiegħek mill-bojt. Dik is-soluzzjoni li ma tismanix. Mela, inti tista' tagħmel dak li trid b'hekk. U jekk inċarrat fil-ħarq jien, istiqlibt id-dinja. Irridu naraf tagħmlu b'hekk! Verità toffendi għalek, għalhekk se titlaq minn dil-kamra x'ma tix tismali ngħidlek id-diskors li ngħidlek għalhekk. Hemm mara x'għamilt issa, qajjem titfal. Kuntenti sa. Ejjem tajjadek, qajjemhom it-tfal. U għajjed daħaġni żbik tajja law Alex. Ingrid mur orqdu, Jeremy mur orqod. Alex! Mur u itlaq l-hemm, għax hekk iddejjan niftit ieħor, laqgħatu tiddam l-oqgħod. Mur itlaq, mur! Hello. Hello, nistan kellem il-Rebecca, please. Min inti? Joanne jien. Joanne? Jiddispjaċini, ma palissa ma tistax tkellmek. Għajdila li jien Joanne. Palissa bekk imix hawn, ipprova filgħodu. Ok, thank you. Paul, x'għandek? Paul, qalbi. Ma nistax nolqod. Indunajt, għax qed nistgħin niqgħda fuq il-kap ta' maram bik sejjer l-emmu l-hawn. Orqod fjuna, tagħtix każi. Nista' ma nagħtix każek. L-ewwel nett m'intix tħallini norqod. U barra minn hekk hekk għandek xi ħaġa qed tinkwetak, jiena martek messek tgħidli. Qed ninkweta fuq Becky. Fuq Becky? Dal-ħin ukoll qed taħseb fuqha. Tagħtek xi parir ieħor. L-aħħar li tagħtek parir qatlek biex tafasli idejja. Issa fejn qatlek biex tafasli? Fjuna, din mhix xi ħaġa taċ-ċajt. Minix qed niċ-ċajta, anzi. Jaqgħu qed tirrabja semmejtlek il-Becky. M'għandix raġun. L-flejla ma semmix. Becky fil-għodu, f'nofsinhar, fil-għaxija. Issa anke bil-lejl ġo sodda wkoll. Kont qed toħlom bija minflok bija. Ara, dal-boħra ma ngħidlek xejn. Hekk imessek taħbi minni ħankomplu naxquha. Ara, issa trid tgħidli kollox. Inkella l-qum minha u l-lejla ma norqodx fis-sodda miegħek. Għidli, Paul, għalfejn qed taħseb fuq Becky? Illum jien kelli assignment undercover. Suppost kelli l-każ f'idejja waħdi. Hekk qal l-ispettur, imma meta mort fejn kelli mmur, sibt lilhom ukoll. Ma tmurx toqgħod xi minuta mingħajrek. Ma kellix qas l-oħra ħlifli nafżel l-ispettur. Ma rridx li naqle xi ċarġ minħabba fija. Jiena morejta b'xejn żgur u ma nafx kif isar it-taf li nkun se nkun hemm. U issa se jiġri allura. Issa se taqla xi waħda. U inti? Li m'għandix naqsam, jiena għamilt kollox eżatt kif qal l-ispettur, xejn iktar u xejn inqas. Allura qed tinkwieta fuq ix-xejn. Jekk Becky taqla xi waħda, tkun ġabbita b'idejha. Orqod issa Paul u ħallik minn Becky. Becky, minn tisset
Jiddispjaċini dwar dak li ġara bejnek u bejn Alex il-bieraħ. Nispera li ma ġġilittux minħabba fija. Le Ingrid, mhux minħabba fik iġġilidna. Hawn għadu. Lex, fin qomtin kien diġa telaq. Veru li semmejtek jien, ma din kienet ilha ġejja. Alex friendly ħafna man-nies minnu hekk. Jien ngħira lih u fl-aħħar il-vulkan żbroffa. Intom se tirranġaw? Ma nafx. Bekki, mhux se toħodni skola jaqgħu. Ħadd waslek Ingrid illum ta? Ħuġġ wieħed tal-karozza tiegħi mur wassala naqra. Mela le. Mela minn tix-xogħol, Bekki. Le. Jekk smajt xi ħaġa l-beraħ fil-għaxija, l-iskola toqgħod issemmi xejn, fimtni? Jien xi smajt? Jien ma smajt xejn. Brava. Tottalik ukoll Ingrid, li tisma' u taraw ġew jibqgħu ġew. Għada ma tfaċċaċ. Imma tiġi ta', ma kinitx se tiġi darba u daqshekk. Jekk mhux diġà qiegħda ġewwa, forsi ġiet qabilna. Ħamurna ti titwila. Tikbix, mamma, tikbix. Ġewwa mhix. Isma, inti żgur il-bekki rajtux. Mhux forsi tanti qed taħseb fija l-immaġinajta? Le, sir. Hawn kienet u kellimtha. Emmu Alex, dieħel mal-ħaddiema. Jien ma għandix naqsam Alex, jien ma Bekki għandix naqsam u issa ma nistax noqgħod iżjed hawnhekk nistenna li forsi tiġi. Jekk terġa' tara hawn, għajdilha li rrid inkellimha. Ġejba għandha ra dak in-noċċjali. Aħna l-allok. Aħna l-allok. Ġejja, ġejja. Ħalla miġġil damijok. Ma mur kellimo. Aħjar li. Owe jem mur kellimo. Mura dejja di għek. Mura dejja di għek. Mura dejja di għek. Mura dejja di għek. Doktor Manxe. Xitrit. Xitrit kemm inti rrabjata. Mandiċ għalfejn ikun rrabjata. Kisrit li ħġiġu għallej. Għalix? Jien? Mela min? Għalma jent konti fuq il-ċempilli fuq il-telefon ta' mill-nifsijiet. Naf li jent. Le, mux jien, mux jien. Għat ma rajtek għaw qabel? Kull jum nkun għaw għet naħu kors fil marketing. Kif jisibu l-marketing? Interessanta. Għaj. Joanne! Bonġu. Bonġu. Xi ġralek kemm tidher irrabjata? Reġa ġieħdej id-dar tiegħi dan-nejl. Wadab li ġeblew kisir l-ħġieġa, għara xħabi li għamilek. Ma nafx kif se naqbad nagħmel biex neħles minnu darba l-dejjem. Bih dik id-dar u wix tiflek x'imkien il-bogħod u tara kif aħalli kwieta. Ma rridx nitlaq minn hemm minħabba student. Dik id-dar hija l-unika tifkira li għandi tal-ġenituri tiegħi. Ma hemm ma nitlaqx jekk mhux mejta. Bekki għadni marajt għamkien, jgħaw maġiċ? Jidna fxamlet, jibma għunna bħaxta ma għunna fillu. Rajċi fatat, Alex. Skużani, zulbek. Sa toqt iġġas, ejja ħana ħilsu. Tinsix li ħallajna xorru malu, bġejnaw. Ingrid, hoħsi ftit it-tfal, jien se noħroġ, hekk ma nixx lura sas-sija qabad iċwieved tal-karozza tiegħi għax mhux bil-karozza sejra u mur għal sejra l-iskola. Int fejn sejra? Ma nafx, għandi bżonn inkun ftit waħdi għal kwiet biex naħseb. U jekk jiġi Alex x'e ngħidlu? Sakemm jiġi Alex mix-xogħol nlaħaq niġi lura. I'd like to run away from you, but if you never found me, I would die. I'd like to break the chains you put around me, but I know I never will.
You stay away and all I do is wonder why the hell I wait for you. But when did common sense prevail for lovers when we know it never will? Impossible to live with you, but I know I can never live without you. For whatever you do, never, never, never want to be in love with anyone but you. Ġitħlina l-għonek jgħal. Kollu sew, biex naqdu l-karozzi minn hawnhekk kara nisu nirranġaw minn din naħa. Ma stajniex tabbassur, bil-fost dik in-naħa. Konna qed insemmuk. Ikkonvinċejtha biex tbih? Għadni le, imma jkollha tbih. Għandi bżonn ġim oħra. M'għandniex minn fejn intuk ġib oħra. L-Amerikani tagħna l-ultimatum. Din opportunità ta' darba. Għamli l-offerta tajba. U żgur ma tgħidilniex le. Mish kustjoni ta' flus, mux ħanitilfu proġett bħal da' minn ħabba f'dik! David, żomm il-kalma, titlifx il-kontroll. Inta kif ma ġejx l-università għallu? Ma bdejx inħoss nifsikti. Jien għandi l-problemi tiegħi wkoll, you know. Iva, idħol. Il-bira flasġija ċempitlek, ma konċ hemm. Hemm kont. Ma konċ f'kundizzjoni li nkellmek. Mela x'ġara għalek? Għandi l-problemi mellik serġajt. U Rebecca, tagħmilx hekk. Il-miżewġin kollha jiġġieldu, għalmena kien nisma'ħom jgħidu. Iva, ejja. Jam millek tajab tiftaħ qalbek ma' xi ħadd. Sa dan it-tant nagħmlu xi ħaġa x'nieklu, eh? Ejja idħol. Ġewwien aħjar naħseb biex immur issa xi tfal laqqas rajthom xejn minn dal udulaw. Ngħidlek il-verità għalhekk laqt il-barra għax ma kellix ħabtit la nisma' biki, laqrit. U lanqasajjat illum. Imma mhux fair tabbanduna tfalek, Rebecca. Għandek kemm għandek problemi dawk ma jaħtux. Naf. Nara kada. Stenna. Jiġi dawk tal-linja. Tal-linja. Għax propjament ħriġ tal-passiġġata, mbagħad għaddili ħsieb minn moħħi u ġejta u tal-linja biex iwassalni. Ħarax ma toħuġ il-karozza.